L-idea hija hawnhekk hija li nkomplu naħdmu aktar viċin tal-industrija tas-settur lokali. Diġà qed naħdmu fil-qasam tal-avjazzjoni mal-Motor Traffic Services mal-Air Malta, qed naħdmu biex naraw kif nistgħu innaqsu l-konsum tal-fuel lill-Air Malta, kif ukoll innaqsu tniġġis fl-ajru. Dana huwa achievement kbir għal Malta u għal Andrew li ġara kien li fl-ewwel proġett tagħna FlySafe. Aħna konna qed naħdmu f'biċċa xogħol importanti ħafna, turi l-kapaċità tat-tip ta' xogħol li jsir Malta u wkoll il-kalibru tal-istudent għax hu rebħu l-award. Tieni darba li ngħata barra mill-Amerika kien propju lil Andrew għal Malta. Is-soltu daw l-awards jintrebħu mill-MIT u minn Stanford University, jiġifieri università ta' kalibru kbir. Naħdmu fuq sistemi ġodda biex noffru software tools għall-air traffic control kif ukoll l-ajruplan, l-Air Malta u airlines oħra biex innaqsu tniġġis. Dana il-proġett huwa finanzjat mill-MCST, huwa National R&I Program, finanzjat mill-Gvern ta' Malta, jiġifieri.